F'Malta diġa tidher differenza kbira u pożittiva. Għal dan ħanes Swoboda l-mexxej tal-Grupp Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew meta indirizza attività politika fl-Imsida. In 1 year, this government changed visibly Malta to the better. Can you tell me one government in Europe which is reducing the debt and increasing the growth? No other government did it in Europe in that way. Huwa qal li huma ftit il-gvernijiet li jiġġieldu kontra l-qatt fost iż-żgħażagħ, iżda dan il-gvern qed jagħmel dan permezz ta' bosta miżuri fosthom il-garanzija għaż-żgħażagħ. Filwaqt li jappella lil Maltin kollha biex joħorġu jivvotaw għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, stqar li l-messaġġ huwa ċar: vot għall-Partit Laburista huwa vot għall-bidla fl-Ewropa. The clear message is vote Labour to change Europe. So, dear friends, you have a wonderful slogan. Energia positiva. What I feel here is energia positiva. And we need you for new energia positiva in Europe. Irrefera wkoll għall-President tal-Parlament Ewropew u kandidat għall-Presidenza tal-Kummissjoni Ewropea Martin Schulz u qal li l-Ewropa għandha bżonn persuna li jitkellem bil-lingwa tan-nies u li jibqa' f'kuntatt dirett man-nies. Intant il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef qal li n-nies imdorrijin li jirċievu ittri qabel l-elezzjoni li minn l-għada stess ma jkunux jiswew il-karta li nkitbu fuqha. Huwa fisser kif il-Partit Laburista wkoll bagħat ittri qabel l-elezzjoni lin-nies fost l-oħrajn dwar ir-roħs fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma, iżda wara bagħat ittra oħra li l-kontijiet se jiġu mraħsa. Dan ifisser li dak li l-Partit Laburista jwiegħed qabel l-elezzjoni jitwettaq. Huwa qal li l-Oppożizzjoni ma tieħux pjaċir tara r-ritmu li għaddej bih dan il-Gvern u semma għadd ta' miżuri li f'25 sena il-Partit Nazzjonalista ma wettaqhomx, iżda twettqu minn Gvern Laburista f'sena waħda biss.